Is-servizzi soċjali m'għandhomx jieqfu iċ-ċerkewwa. Din kienet it-tema tal-konferenza mtella mill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali flimkien mal-Ministeru Għal-Għawdex fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Il-Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri sostna li s-servizzi soċjali persuni vulnerabbli huma mhux biss estiżi f'Għawdex imma tal-istess kwalità bħal Malta. Semma wkoll il-kollaborazzjoni interministerjali mal-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Fanzon li hija kruċjali anke għal ġid tal-għawċin u ta' dawk li jkunu jeħtieġu l-għajnuna. Ġew elenkati bosta miżuri mill-Gvern jpoġġu s-servizzi soċjali fiċ-ċentru tal-politika. Fosthom l-iskema ta' taħriġ għal vulnerabbli li ġiet imnedija ftit tal-jimilu. Taħdin l-iskema is-sena d-dieħla se jiġu allokati 300,000 euro lill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali. Dan apparti l-ftehim sabiex tingħata akkomodazzjoni xierqa għal persuni li m'għandhomx saqaf fuq rashom. Il-Ministru Camilleri semma kif Gvern Laburista huwa konxi mir-realtajiet soċjali u stinga sabiex Għawdex ma jibqax jitqies ta' tieni klassi imma jkun mutur ekonomiku wkoll. Saħaq li l-Gvern qed jaħdem ħafna biex ikompli jtejjeb is-sistema edukattiva u taħriġ vokazzjonali kif ukoll joħloq opportunitajiet ta' impjiegi ġodda f'Għawdex stess. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti tkellem fuq l-ħtieġa tal-inklużjoni fejn tidħol l-għajnuna soċjali. Iffukajna wkoll fuq kif ġo Għawdex qed ikun hemm kollaborazzjoni u kooperazzjoni sħiħa li permezz tagħha il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali ma taħdimx waħda f'iżolament imma taħdem ma' entitajiet oħra fosthom il-Knisja, l-Pulizija u l-NGOs fis-settur soċjali biex nagħtu servizz aħjar lin-nies li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna.